Il-deputat mexxej tal-Partit Laburista Angelo Farrugia sostna waqt li Lorenz Gonzi jiftaħar illi f'erba snin ħoloq 20,000 post tax-xogħol, il-verità hija totalment differenti. Huwa qal illi ċifri li qed isemmi Gonzi mhumiex postijiet tax-xogħol ġodda, iżda applikazzjonijiet, engagement forms li jisu għal il-korporazzjoni tax-xogħol u taħriġ. Huwa spjega li dan ifisser li jekk ħadd jem tkeċċa mix-xogħol u jaxxielu jsib post ieħor għall-Gvern ifisser illi ħoloq post tax-xogħol ġdid. Fisser li jekk ħadd jem bidel il-post tax-xogħol jgħoddu bħala post tax-xogħol ġdid. Jekk ħadd jem jirtira bil-pensjoni u jiġi impjegat ieħor minn flotu għal Gonzi PN. Dan ifisser illi ħoloq post tax-xogħol ġdid. Jekk 10 ħaddiem ma jitilfu l-post tax-xogħol tagħhom full time, dan ma jagħtix każu iżda jekk ikun hemm impjieg wieħed part-time jgħoddu. Għal-Partit Laburista, in-nies li huma responsabbli mit-tmexxija ta' pajjiżna qed jipperikolaw il-postijiet tax-xogħol. Ix-xogħol jiġi biss jekk ikun hawn l-investiment. Imma l-investiment jiġi biss pajjiżna jekk ikun hawn l-istabilità. Id-deputat mexxej Laburista saħaq illi jidher li min qed jieħu d-deċiżjonijiet f'pajjiżna moħħu aktar fli jibqa' gran fatt mas-siġġu tal-poter milli fli jassigura illi jkun hawn il-kundizzjonijiet kollha sabiex jinħolqu l-postijiet tax-xogħol f'pajjiżna. Hawnhekk fakkar fil-proposta konkreta li Joseph Muscat ilu li jagħmel u li se tkun għodda ewlenija illi biha gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja se jkun qed jikkumbatti x-xogħol prekarju. Gvern ġdid dejjem jekk ningħataw il-fiduċja minnkom mill-poplu Malti u Għawċi se jkun qed jikkumbatti x-xogħol prekarju. Jiġifieri biftiegħi li biex kumpanija iemini tieħu kontratti mal-gvern ma tistax u mussa titħalla tisfrutta lill-ħaddiema bil-prekarjat. L-appell jibqa' biex nibqgħu bidejna miftuħa għal nies ġodda fih dan il-movement il-ġdid Laburista, temm jgħid Anġlu Farrugia.